Meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġli kollha miegħu, imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu u qudiemu jinġabru l-ġnus kollha u hu jifridhom minn xulxin bħalma r-raj jifret in-naċ mill-mogħoż. In-naċ iqegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-mogħoż fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu: ejjew, imberkin minn missieri, ħudu b'wirt tagħkom is-saltna li tħejjit għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont teri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu żżuruni. Imbagħad iweġbuh il-ġusti: mulej, jgħidulu, meta rajnik bil-ġuħ u tmajnik, jew bil-għaġġ u sqejnik? Meta rajnik barrani u lqajnik, jew weri u libbisnik? Meta rajnik marit jew fil-ħabs u ġejna nżuruk? U s-sultan iweġibhom u jgħid: tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti, għamiltuh miegħi. Imbagħad jgħid ukoll lil dawk ta' fuq ix-xelluk: morru minn qudiemi misħutin fin-nar ta' dejjem li tħejja x-xitan u għall-anġli tiegħu. Għax jien kont bil-ġuħ u ma tmajtunix, kont bil-għaġġ u ma sqejtunix, kont barrani u ma lqajtunix, kont qeri u ma libbistunix, kont maritu fil-ħabs u ma ġejtux iżżuruni. Imbagħad huma wkoll iweġbuh: mulej, jgħidulu, meta rajnik bil-ġuħ jew bil-għaġġ jew barrani, jew weri jew marit jew fil-ħabs, u aħna ma waqqafniex miegħek? Iweġibhom imbagħad u jgħidilhom: tassew ngħidilkom, dak li ma għamiltux ma' wieħed minn dawn iż-żgħar, anqas miegħi ma għamiltuh. U dawn imorru fid-tbatija ta' dejjem u l-ġusti fil-ħajja ta' dejjem.